Kull sena fid-djar tal-anzjani madwar Malta u Għawdex qed jiżdied in-numru ta' sodod. F'tarif parlamentari li ngħata mill-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia ħareġ li s-sena l-oħra kien hemm żieda ta' 521 sodda fid-djar tal-anzjani fuq is-sena ta' qabel. Din kienet l-akbar żieda fl-aħħar 5 snin hekk kif is-snin ta' qabel iż-żieda kienet varja bejn 120 sodda u 388 sodda. Il-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele qal li din iż-żieda hija notevoli anke minħabba li kienet waqt pandemija. Spjega kif il-Gvern ħaseb għal aktar sodod minħabba l-imxija u biex jipproteġi l-anzjani mill-virus tal-COVID-19. Waħda mir-regoli kienet li jkun hemm sodod ta' kontingenza. Sodod ta' kontingenza huma sodod vojta biex inti kif ikollok xi każ pożittiv tkun tista' tiżolah ġo sodda għalih ħalli ma jinfettax il-ħaddieħor. Allura għamilna sforz anka finanzjarju biex aħna nkunu nistgħu ikonna biżejjed sodod u nixtru biżejjed sodod ħalli jkollna dawn it-tip ta' sodod ta' kontingenza fid-djar residenzjali mifruxin ma' Malta u Għawdex kollu. Żied jgħidilna li l-pandemija ma kienx l-unika raġuni għaliex kien hemm din iż-żieda fis-sodod fis-sena 2020. Spjegalna kif dejjem kienu kun hemm każijiet ta' nies li minħabba raġunijiet ta' saħħa jew nkella raġunijiet soċjali ikollhom bżonn jidħlu fid-djar tal-anzjani sabiex jingħataw il-kura meħtieġa. Minn barra n-numru ta' sodod ingħatat ukoll importanza lil kwalità tas-sodod. De Gabriele spjega ma' News kif ta' sekwiet isiru n-numru ta' spezzjonijiet biex ikunu assigurati ċertu livelli. Aħna neżiġu ċertu livell ta' standards, ġifieri mhux biss li ammont ta' sodod imma jkunu riflessi wkoll fi kwalità. Ġifieri jsiru spezzjonijiet spissi minħanka tal-awtorità u min-naħa tagħna biex naraw li l-anzjani li jkunu residenti f'dawn id-djar ikunu qed jieħdu l-aqwa kura u l-aqwa livell ta' servizz.